Waqt il-programm Bondi Plus, il-Ministru Mario De Marco jgħid il-Partit Nazzjonalista mhuwiex jibża imur għall-elezzjoni bikrija. Il-Partit Nazzjonalista mhux se jibża illi jmur għall-elezzjoni bikrija. Aħna sa mmorru għall-elezzjoni bikrija wiċċna mill-qudiem. Minkejja dawn l-affermazzjonijiet, Mario De Marco jibqa' jsostni li l-kriżi ta' bħalissa hija problema tal-Partit Nazzjonalista u mhux tal-Gvern. Il-kwistjoni li għandna bħalissa hija kwistjoni personali ta' individwu fuq livell tal-partit mal-ogħla uffiċjali eletti fil-partit. Mario De Marco jgħid li jekk Lorenz Gonzi huwa problema l Franco De Bono, żgur li mhux problema għall Partit Nazzjonalista. Il-Ministru De Marco li kien wieħed mid-deputati nazzjonalisti li nħatar Ministru wara r-reshuffle tal-Kabinett ġimgħa ilu, qal ukoll li mhuwiex infurmat jekk ma kienx hemm xi sforzi biex issir xi tip ta' medjazzjoni ma' Franco De Bono. Hemm attentati ta' medjazzjoni bejn l-amministrazzjoni tal-partit, il-kap tal-partit u Franco De Bono jew le? M'iniex involuta l-medjazzjonijiet. M'intix involut, però għandek konjizzjoni jekk jeżistux jew le? M'iniex infurmat dawn l-medjazzjonijiet. Laqqas informat. It-tlieta li għadda l-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista fi stqarrija ikkundanna lil Franco De Bono, akkużah bit-tradiment u qallu biex jirriżenja mill-Parlament.